Iż-żerriegħa tat-tieni riżultat diżastruż tal-Partit Nazzjonalista inżeret fl-2013. Hekk iddikjara l-opinjonista Martin Scicluna f'artiklu dwar ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali fejn qal illi raġuni ewlenija għat-tieni tkaxkira tal-Partit Nazzjonalista kienet illi ma tawx każ li żbalji aċċennati fir-rapport tat-telfa tal-2013. Scicluna kien ċar. Il-Partit Nazzjonalista kellu jiddiżassoċja ruħu formalment minn Daphne Caruana Galizia li qabel l-elezzjoni tal-2013 urtat lil votanti b'dak li deskriva bħala qaċtu li tefet kontinwament fil-konfront ta' esponenti tal-Partit Laburista. Iżda l-Partit Nazzjonalista mhux talli m'għamilx dan talli għamel l-oppost. It-tmexxija inkompetenti tal-Partit Nazzjonalista ħallit lil Daphne Caruana Galizia, deskritta bħala partisan toxic blogger, tiddetta l-aġenda tal-partit u tmexxi lil Busuttil minn imnieħru. The principal reason for this last PN debacle must be laid firmly at Caruana Galizia's foot and the party leadership that was content to dance to her tune, reġa' sosta Martin Scicluna. Minna nfisha l-blogger tirrappreżenta front tal-Partit Nazzjonalista il n-nies għamluha ċara li ma jridux għaliex huwa inaċċettabbli li tibbaża kampanja fuq attakki personali u politika ta' firda. Caruana Galizia trid stil ta' politika wieħed, l-istil tagħha li appella għal mibeda l-Partit Nazzjonalista u għal kull min jappoġġah. U Scicluna jinnota li bil-mibeda fonda tagħha mandunax li kienet qed tagħmel ħsara lil kawża tal-Partit Nazzjonalista. Iżda lanqas mandunat it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li ma tżardax tiddiżassoċja ruħha mill-blogger nazzjonalista. Minflok għamlu bħal klip għal Scicluna. Ma' kull tisfira tal-blogger Simon Busuttil niżżel in-nies fit-toroq jgħidu b'korruzzjoni alla volja l-allegazzjonijiet ma kinux ibbażati fuq fatti. Sfortunatament l-isforz ta' Caruana Galizia biex iżżomm ħaj il-kunċett ta' klassiżmu fil-pajjiż u l-firda fuq il-bażi tal-imklassi soċjali titwilet fiha kienet riflessa fil-politika tal-Partit Nazzjonalista. Fi żmien fejn pajjiżna jesperjenza l-akbar prosperità fl-istorja ta' Malta, il-Partit Nazzjonalista foka biss fuq il-kunċett fl-arja ta' governanza tajba. U bekk minflok naqsu d-distak bejn il-partiti tawlok għal rebħa ikbar. Busuttil ma bażarx li l-għajt tal-governanza tajba servit ukoll biex tfakkar lill-votanti fil-problemi kbar fit-tmexxija ta' gvernijiet nazzjonalisti preċedenti li komplet tgerrex lill-votanti għall-opinjonista. F'kundanna jibsa Martin Scicluna sostna li Busuttil aġixxa bl-ħsieb, mexxa kampanja kattiva u ħa pjaċir jisma' l-eku tal-eħnu u tal-eħen min irrepeta kliemu. Nessa li l-Partit Nazzjonalista għadu jġor reputazzjoni kera u l-perċezzjoni li Caruana Galizia kienet qed tmexxi l-partit servit biex saħħet dik ir-reputazzjoni negattiva. Jekk jibqa' sejjerek, il-Partit Nazzjonalista ħajdum ma jidħol Kastilja sa mill-inqas l-2027, temm jgħid l-opinjonista rispettat Martin Scicluna.